Fost il-ħafna ritratti tiegħu innifsu u messaġġi li jtella fuq il-paġna tiegħu tal-midja soċjali, id-Deputat Nazzjonalista Awċi Alex Borg, magħruf ukoll bħala Mr. Facebook, fl-aħħar jimtella post meqjusa bħala waħda li tinkludi messaġġ sottili dik li d-Deputat Nazzjonalista avversarju Chris Said se jżarma minn deputat wara l-elezzjoni ġenerali li jmiss. Borg tella ritratti tiegħu ta' kandidati oħrajn tal-Partit Nazzjonalista fuq Għawdex, fosthom Beppe Gallia. Gallia qed jiġi mbuttat mill-kap nazzjonalista Bernard Gregg bl-iskop li jdajjef il-pożizzjoni tal-istess Alex Borg fit-13 il-distrett, l-aktar minħabba l-ambizzjoni kbar li dan għandu għas-siġġu tal-kap. Fir-ritratt jidhru wkoll kandidati Frank Anthony Tabone u Norma Camilleri fejn Borg introduċi lil Gallia, Tabone u Camilleri bħala kandidati. Iżda mkien ma jsemmi lil Chris Said li wkoll jiġi elett fuq Għawdex. Sorsi viċin tal-ganga kif inhi magħrufa l-familja ta' Said f'Għawdex qed jgħidu li Chris Said mhuwiex se jerġa' jikkontesta l-elezzjoni ġenerali li jmiss. L-istess sorsi qalu lil One News li Alex Borg mhux qed jitlef okkażjoni waħda biex ixerret il-kelma fost in-nazzjonalisti Ħawċin li Said mhux se jerġa' jikkontesta. One News informat li ta' Said se jixtu l-pis tagħhom wara Beppe Gallia, hekk kif dan hu magħruf għall-appoġġ dejjem wara lejn Chris Said, inkluż meta dan ħareġ għall-kariga ta' kap nazzjonalista u tilef kontra Adrian Delija fl-2017. Sattant One News informat li ta' Said xejn ma prezzaw ir-ritratt li tella Alex Mr. Facebook Borg kif hobbu jsejħu l-huma għax fi klimhom mhux kompitu tiegħu ħabbar li Chris mhux ħireġ imma bħassoltu ma jitlifx okkażjoni biex jixħet l-attenzjoni kollha fuqu u fil-proċess jarmi lil ħaddieħor. Fil-każ tal-kandidata Norma Camilleri, is-sors qalulna li din mhux mistennija tinġabar. Camilleri kontestat l-aħħar elezzjoni tal-Parlament Ewropew f'isem il-Partit Nazzjonalista u minn Malta u Għawdex kollha ġabet ftit aktar minn 1000 vot.